11 il-pubblikazzjoni se tingħata għajnuna finanzjarja bejn €1,000 u €5,000. Is-sussidju se jingħata mill-Fond Malti tal-Ktieb bilan li jkunu mejjuna fil-produzzjoni tagħhom, kif spjega il-Kap Eżekuttiv tal-Kunsill Nazzjonali tal-Ktieb Mark Camilleri. Ġiġu sussidjati kotba ta' valur u wirt kulturali għoli ħafna li mhux neċessarjament ikunu self-sostenibbli fis-suq tal-kotba peress li s-suq tal-kotba f'Malta huwa limitat. Il-kotba magħżula jvarjaw fis-suġġetti u n-natura tagħhom. Hemm eżempju ktieb li ħajkun miktub vera interessanti bid-djalett Żejtuni għall-ewwel darba ktieb sħiħ miktub bid-djalett Malti Żejtuni u hija xi ħaġa sabiħa għaliex qed tippreserva sa ċertu punt parti mill-kultur Maltija. Meta għandek kotba storiċi, akademiċi, għandek kittieb ukoll li ħajmur ir-Rumanija jaqra l-poeżiji tiegħu. Biex pubblikazzjoni tirċievi l-għajnuna minn dan il-fond, l-applikant irid juri x'valur legat se jħalli warajh dan il-Fond Malti tal-Ktieb. Meta ikun hemm numru kbir ta' proġetti li ġew sussidjati, awtomatikament jinbena korpus ta' xogħol. U dan il-korpus ta' xogħol ħajkollu t-timbru tal-Kunsill Nazzjonali tal-Ktieb, jkollu t-timbru tal-Fond Malti tal-Ktieb, u b'dan il-mod jinbena katalgu ta' kodba ta' sew ta' kwalità.